Insellem l-semmija kollha ta' Radio Marija u lil dawk li qegħdin isegwuna fuq il-website fuq il-YouTube ta' Djoċesija ta' Għawdex. Insellmilkom il-koll u nagħtikom l-għodwa tajba. Sejn nxandru f'xandira diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arpawdex il-Qudiesa tal-lum il-Ħadd il-15 ta' Marzu. Illum niċċelebraw il-liturġija tat-tielet Ħadd tar-Raddan. Nofru dan is-sakrifiċċju tal-Qudiesa għal benefatturi ħajjin u mejtin ta' dan is-santwarju, għal bżonnijiet u l-intenzjoni ta' dawk kollha li qed jitolbu xi grazzja speċjali mingħand il-Madonna ta' Pinu, għal morda u għas-semmija kollha ta' Radio Marija. Iċ-ċelebrant tal-Qudiesa ta' dalgħodu huwa r-rettur ta' dan is-santwarju Dun Gerard Buħaġar. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Ħuti jeżjes, għal-kem qegħdin hawnhekk niċċelebraw f'dan is-santwarju vojt, imma hemm santwarji oħrajn li hija d-dar tagħkom. Ejjew f'dan il-mument namlu kull wieħed waħda minna mid-dar tiegħu santwarju li fih jinstema' il-vuċi ta' Alla u li minnu toħroġ ukoll it-talba tagħna. Ejjew naqsmu qalbna, niftħu qalbna għal mulej Ġesu. Inwaslulu x-xewqat tagħna, it-talbit tagħna. Illum il-Ħadd, kull nhar ta' Ħadd in-nisrani ifisser il-jum tal-qawmien. Ejjew nemmnu li l-laqgħa tagħna vera ma' Alla għandha l-qawwa li ġġeddidna mill-ġdid, tqajjimna mill-ġdid. U għalhekk fil-waqt li narfu in-nuqqasijiet tagħna ejjew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej il-mibgħut tal-Missier biex turina l-imħabba tiegħu mulej ħniena. Kristu li sirt bniedem bħalna u fuqek ħadd il-fraġilità u d-dnub tagħna. Kristu ħniena. Mulej inti lejna il-paċi ta' dawk kollha li jiltaqgħu miegħek. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal Ruħ Emilja Apap. Nitolbu. U Alla kull ħniena u tieba ġejja minnek.
Inti urejtna illi jissawm u it-talb u loti tal-karità lil foqra jatuna l-qawwa kontra id-dnub. Ħares fit-tiba tiegħek l-endejn l-istqarrija lej taħtijietna biex aħna li l-kuxjenza tagħna ittaqqalna ikollna dejjem il-għajnuna tal-ħniena tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Esodu. F'dak iż-żmien il-poplu qabdu l-għaġġ u gemgem kontra Mosè u qal: Għalfejn tellajtna hawn mill-Eġittu biex toqtol lilna, lil uliedna u lil bejjem tagħna bil-għaġġ? Mosè għajjat quddiem il-mulej u qal: Se nagħmel lil dan il-poplu ftit ieħor u jħaġruni. Il-mulej qal lil Mosè: Għaddi minn quddiem il-poplu u miegħek xi wħud mix-xjuħ ta' Iżrael. Ħu f'idejk il-ħatar li bih kont drabt ix-xmara tan-Nil u mur. Arani, jiena noqgħod hemm quddiemek fuq il-blat f'Ħoreb u inti jaħbad il-blat u toħroġ minnu l-ilma u jixrob il-poplu. U Mosè għamel hekk quddiem ix-xjuħ ta' Iżrael u l-post semmewh Massa u Meriba għax hemm tlewmu l-ulied Iżrael u ġarbu lill-mulej meta qalu: Il-mulej fostna jew le. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil-Alla. Sam responsorjali. Illum jekk tisimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Illum jekk tisimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Ejjew ħanfaħru bil-għena lil-mulej, ħanajtu bil-feħ il-blata tas-salvazzjoni tagħna. Nersqu qudiemu bana ta' radd il-ħajr, nannulu bajat ta' ferħ. Illum jekk tisimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Ejjew inqimuh u nixteħtu qudiemu għall-kubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna. Għax huwa Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mira tiegħu u n-naġġ tiegħu. Illum jekk tisimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'Meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni mittantawni mis-sirijietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Illum jekk tisimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. It-tieni lezzjoni. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lir-Romani, ħuti. Issa li aħna ġustifikati bil-fidi għandna slim ma' Alla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Permezz tiegħu għandna dħul bil-fidi għal din il-grazzja li fija aħna qegħdin. Aħna niftaħru bit-tama li għandna li qed niksbu il-glorja ta' Alla. U din it-tama ma tqarraqx bina għax li mħabba ta' Alla issawbet fi qlubna permezz tal-Ispirtu Santu li kien mogħti lilna. Mela meta aħna konna bla saħħa, Kristu meta wasal iż-żmien meta l-ħżiena. Bil-kemm wieħed imut għal wieħed tajjeb, għad li wieħed għandu mnejn jagħmel il-qalb u jmut għal wieħed ġeneruż. Iżda Alla urina l-imħabba tiegħu meta Kristu meta għalina, aħna li konna għadna midinbin. Din hi l-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil-Alla. Gloria hu tifħir lilek Kristu. Gloria hu tifħir lilek Kristu. Mulej, inti tassew is-salvatur tad-dinja, għatina l-ilma tal-ħajja biex ma jqbadniex il-ġuq il-għaċ. Gloria hu tifħir lilek Kristu.
Il-mulej ma'kom. Ari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu ġie f'belt tas-Sammarija jisimha Sikar, qrib il-biċċa art li Ġakob kien tal l-ibnu Ġuseppi fejn kien hemm ukoll il-bejr ta' Ġakob. Kien għal-ħabta tas-sitzija u Ġesu għajjen kif kien mill-mixi għad bil-qiegħda ħdejn il-bejr. U ġiet mara mis-Sammarija timla l-ilma. Ġesu għalilha għatini nixrob. Id-disċipli tiegħu kienu marru il-belt jixtru x'jieklu. U l-mara mis-Sammarija qaltlu, kif? Inti ludi u titlob lili Sammaritana biex nagħtik tixrob? Qaltlu hekk għax il-lut ma jitħaltux mas-Sammaritani. Ġesu iġibha. Kieku kont taf id-don ta' Alla u minnu dak li qiegħed jgħidlek għatini nixrob, kieku int kont titolbu u hu kien jagħtik ilma ħaj. Qaltlu il-mara, Sinjur, min se ġġib l-ilma ħaj jekk anqas biex timla ma' għandek u l-bijr huwa font? Jaqgħu int aqwa minn missierna Ġakob li tana dan il-bejr u li minnu xorobu u lidu u l-imrieħel tiegħu? Weġiba Ġesu. Kull min jixrob minn dan l-ilma jerġa' jagħtih il-għaġġ. Imma min jixrob mill-ilma li nagħtih jien għad iżjed ma jkun bil-għaġġ. L-ilma li nagħtih jien isir fih għajn ta' ilma li jwassal għal sal-ħajja ta' dejjem. Qaltlu il-mara, għatini dan l-ilma, Sinjur, biex ma jaqbadnix il-għaġġ u anqas ma noqgħod ġejja u sejra hawn nimla l-ilma. Għalilha Ġesu, mur sejjaħ lil żewġek u erġa' hija hawn. Weġbitu il-mara, m'għandix żewġi. Għalilha Ġesu, sewwa qed m'għandix żewġi. Inti żewwiġt 5 darbiet u l-irġiel li għandek miegħek bħalissa mhuwiex żewġek. Sewwa weġibt. Qaltlu il-mara, int profeta, Sinjur, milli qed nara. Missirijietna kienu jaduraw lil Alla fuq din il-muntanja, imma intom tgħidu li l-post fejn wieħed għandu jadura lil Alla jinsab f'Ġerusalemm. Għalilha Ġesu, hemm minni mara, jiġi żmien meta mhux fuq din il-muntanja taduraw lil Missier anqas Ġerusalemm, imma taduraw lil dak li ma tafux. Aħna naduraw lil dak li nafu, għax is-salvazzjoni ġejja mill-Lut. Imma tiġi s-sija, anzi jessa meta dak li tassew jaduraw, jibdew jaduraw lill-Missier fl-ispirtu u l-verità. Għax il-Missier ukoll nies bħal dawn ifittex li jadurawh. Alla huwa spirtu u dawk li jadurawh għandhom jadurawh fl-ispirtu u fil-verità. Qaltlu il-mara, jiena naf li ġej il-Messija dak li jgħidulu Kristu. Meta jiġi jew kollox iħabbrilna. Għalilha Ġesu, jiena hu li qiegħed nitkellem miegħek. Fil-ħin ġew id-disċipli tiegħu u staġbu jarawh jitkellem mal-mara. Iżda ħadd minnhom ma staqsih xi trid, jew għax qiegħed titkellem magħha. Il-mara ħalliet il-ġarra hemmhekk, reġgħet daħlet il-belt u qalet lin-nies, ejjew waraw bniedem li qalli kull ma għamilt, tgħid dan il-Messija. U n-nies ħarġu mill-belt u ġew ħdejh. Sa dan it-tant, id-disċipli jibdew jitolbuh u jgħidulu, Rabbi, kul. Iżda hu qalilhom,
jiena għandi l-ikel x'niekol li jintom ma tafux bih. Id-disċipli għalhekk bdew jistaqsu li xulxin, jaqgħu ġien xi ħadd u ġiebu x'jiekol? Għalilhom Ġesu, l-ikel tiegħi u li nagħmel ir-rieda ta' mibatni u li jinwassal fit-tmiem il-opra tiegħu. Intom ma tgħidux li baqa' 4 xhur oħra għal ħsad, imma raw x'ngħidilkom jien, erfgħu għajnejkom u ħarsu ftit kif l-għalieqi jbajdu għal ħsad. Ġa il-ħassad qiegħed jieħu ħlasu u jiġbor il-frott tal-ħajja ta' dejjem biex min jiżra jifraħu u wkoll bħal min jaħsad. F'dan taraw kemm sewwa jingħad li wieħed jiżra u l-ieħor jaħsad. Jiena bagħtkom taħsdu dak li ma tħabattux għalih intom. Kienu oħrajn li tħabtu u intom tħaltu flokhom biex tgawdu il-frott tat-taħbit tagħhom. Kien hemm ħafna Sammaritani minn dik il-belt li jemmnu f'Ġesu fuq ix-xhieda li tagħthom dik il-mara meta qaltilhom Alli kull ma għamilt. Tant li meta s-Sammaritani ġew ħdejh bdew jitolbuh biex jibqa' magħhom u għad hemm jumejn. Imbagħad ħafna oħrajn emnu minħabba kliemu u lill-mara qalula, issa mhux għaliex qedtilna int qegħdin nemmnu, imma għax aħna wkoll smajnieh u sirna nafu li dan tassew hu s-Salvatur tad-dinja. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Il-Vanġelu tal-lum eżjies huwa tassew aħbar tajba, anka fiċ-ċirkustanzi storiċi li qegħdin ngħixu. Alla huwa qatt imbiet mill-istorja tal-bniedem, anzi ħafuqu l-umanità biex jgħix l-istorja ta' kull wieħed u waħda minna. U propju f'dan iż-żmien fejn il-kol kemm aħna xi ftit preokkupati, imbeżżejn, qisu l-istil tal-ħajja totalment inbidel. Il-mulej Alla qiegħed magħna anke f'dawn iċ-ċirkustanzi. Il-Vanġelu tal-lum x'jurina? Jurina l-laqa li kellu Ġesu ma' mara. Ma' mara li hija Sammaritana, mara li hija imkasbra mill-Lut. Il-Lut u s-Sammaritani ma jitħamlux bejniethom, ma jitkellmux ma' xulxejn. Mara li minħabba il-ħajja fraġli tagħha, il-ħajja tal-imħabba tagħha hija wkoll imkisra, iż-żewġet 5 darbiet u r-raġel li miegħu qiegħda tgħix m'hawnx żewġa kif jgħidilha Ġesu. U għalhekk il-mara li hija għaċċana għall-imħabba, li tfittex l-imħabba. Imma mara li qiegħda tħoss il-kundanni ta' dawk ta' madwarha. Tantu hekk li tmur ħdejn il-bijr biex iġġib l-ilma fis-sitzija. Is-sitzija jfisser qrib nofsinhar, meta x-xemx tilħaq fil-qilla tagħha. Meta normalment kulħadd kien imur jimla l-ilma filgħodu kmieni biex hekk ikollu l-ilma matul il-ġurnata kollha. Din tagħżel dan il-ħin stramp biex ma tiltaqa' ma' ħadd. Għalkemm dik il-ġarra vojta li qiegħda iġġorr għaċċana għall-ilma hija simbolu tal-qalb tagħha. Il-mara li għandha qalba vojta.
tixtieq timlija. U dejna hawnhekk naraw eżjes il-ħajja tiegħi u tiegħek. Forsi tajjeb nistaqsu, imma jien qalbi biex qiegħed nimlija llum. X'inhu dak li jaqtali l-għaġġ tas-sew? Il-padri tal-Knisja kemm il-maxtura ta' Betlem kif ukoll din il-ġarra ta' din il-mara ixebħuha mar-ruħ tal-midneb. L-annimal x'jagħmel ġej u sejjer lejn il-maxtura biex jiekol għax jaħseb li l-ikel ħajjimlielu zaqqu, ħajjimlielu ħajtu. L-istess din il-mara ġejja u sejra, infatti l-Ġesu xin jgħidilha kieku taf inti id-don ta' Alla, jtgħidlu għatini nixrob biex ma noqgħodx ġejja u sejra. Il-ħajja tagħna hija ġejja u sejra. Ħafna drabi jinfittxu l-affarijiet li ma jimlewniex il-qalbna. Ħatkun illum din it-talba tagħna lil Alla. Mulej, għatini minn dan l-ilma. Dak l-ilma li bieħ li jgħili jagħtini il-paċi f'qalbi. M'għandix bżonn inkun ġej u sejjer, nitlajja kif ngħidu bil-Malti, ġej u sejjer, m'għandix kwiet fija. Infittex għax dak li nsejb ma jimlilejx il-qalbi. Anke dan il-moment. Ejjew nagħmlu minn dan il-moment li qegħdin ngħixu f'pajjiżna u fid-dinja kollha, mument verament ta' grazzja. Fejn nidħlu ftejt fina nfusna u naraw ftejt imma x'inhu neċessarju għal ħajja tiegħi. Anke din il-ħajja umana, din il-ħajja storika. X'inhu dak li jimla sens lil qalbi, il-flus jew is-solidarjetà ta' bejnietna, il-kundanni lil xulxin jew kelma ta' kuraġġ. Ġib kollox għalija, irrid kollox jien, jew li nitalmu naqsmu fl-oħrajn. X'inhu dak eżjes li jimlina bil-paċi tiegħu? U r-risposta jagħtilna l-mulej stess. Hija l-kelma tiegħu għal kull wieħed u waħda minna. Id-don ta' Alla, ir-rigal ta' Alla lilna hija kelmtu. Mhux ta' bxejn, is-salm risponsorjali li għal San Ġwanni d-Damaxxenu kien ħobb jgħid il-kelmiet tas-salm li ngħidu flimkien mhuma xejn għajr bastun biex fuqu nistrieħu li l-Knisja tatina bil-liturġija tagħha biex dak il-bastun matul dik il-ġimgħa iserraħna fuq nsibu l-mistrieħ tal-qalb, fuq nsibu il-mistrieħ meta aħna nejjew matul il-mixja tagħna tal-fejdi. U x'irrispondejna l-Alla? X'inhu dan il-bastun? U jiena nħeġġiġkom eżis semmija, irrepetuh mhux biss illum matul din il-ġurnata, imma matul din il-ġimgħa kollha, din il-ġimgħa qaddisa tar-Randan li qegħdin ngħixu flimkien. Illum jekk tisimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Kif għamlet din is-Sammaritana? Kif għamlu dawk in-nies li ltaqgħu u semgħu il-leħen tas-Sammaritana? Kemm huwa sabiħa dik il-frażi li huma jgħidula aħna issa nemmnu fih, aħna issa ilqajna l-kelma tiegħu mhux għax għedtilna int, imma għaliex aħna smajna lilu, iltqajna miegħu. Għalhekk is-salmista qed jinsisti magħna illum f'din iċ-ċirkustanza li qegħdin fid-djarna, kważi maqfulejn fid-djarna. Illum ejjew ma nwebsux qalbna. Mhijiex l-ewwel darba li qegħdin nisimgħu lil-mleħen il-mulej, imma min jaf kemm il-darba dan il-leħen ħallejnieh jidħol minn widna u joħroġ mill-oħra. U minflok ħallejna il-leħen tal-mulej jimla lil qalbna,
daħħalna f'qalbna ħafna ilħna. Xi drabi anke ilħna biex ngħidlek velenużi. Ilħna bil-virus ġo fihom li marradna. Saqqejna l-egoizmu tagħna. Ilħna li ġaluna nibnu ħitan wieħed quddiem l-ieħor. Ejjew għalhekk nilqgħu din l-istedina tal-mulej. Ejjew matul din il-ġimgħa ħatkun din it-talba tagħna mulej. Enni nilqa il-leħen tiegħek. Enni nwettaq dak li inti trid. Fil-Vanġelu li smajna u nagħlaq hawnhekk għandna żewġ eżempji sbieħ. Id-disċipli li jmorru jixtru l-ikel għal Ġesu, iġibulu l-ikel u Ġesu ma jikolx. U x'jgħidilhom? Għandi ikel ieħor x'niekol. U x'inhu l-aqwa ikel għal Ġesu? Li jisma' u jwettaq il-leħen ta' missieru. Għandna is-Sammaritana ma nafx indbaħtux fil-qari tal-Evanġelju dak il-partikolar. Tmur bil-ġarra biex timlija, imma meta Ġesu ikellima u jitilqa l-kelma tiegħu tħalli l-ġarra hemmhekk fuq il-bejr. U hi stess issir predikatur tal-kelma ta' Ġesu. Hi stess tmur twassal kelmtu lill-oħrajn u tinsa il-għaġġ tagħha. Għaliex? Għaliex l-għaġġ veru, il-ġarra vera mhijiex dik tal-foħħar, imma hija din il-mara li qalba issa imtliet bil-kelma ta' Alla. Nixtieq nagħti suġġeriment ċkejken, partikolarment lilkom ġenituri li tinsabu fid-djarkom flimkien ma' uliedkom. Eżjes ġenituri, kunu intom is-Sammaritana għal uliedkom. Kunu intom li terrakkontaw lill-uliedkom x'għamel magħkom il-mulej. Ejnu lill-uliedkom iħossu il-ħniena u l-imħabba ta' Alla. Għalmu lill-uliedkom jersqu qudiemu bana ta' ratti l-ħajr. Għalmu lill-uliedkom jiftħu qalbhom għal Alla. Għax Alla biss huwa dak li jtaffi il-għaġġ tiegħi u tiegħek. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Għal dejjem ikun infaħħar. Ejjew nistqarru fl-imkien eżjes u nġeddu il-fidi tagħna f'dak Alla li jtaffi il-għaġġ tagħna u ngħidu jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnisser mill-Missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum għam minn bejn l-mwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-liben li hu meqjum imweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-liben. U li tkellem fom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma' modija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen.
ħuti, għal-kem tinsabu fid-djarkom, ninsabu il-kol maqudin bħala familja waħda fl-imħabba. Id-dar ta'kom hija wkoll santwarju għaddejs ta' Alla. Ejjew għalhekk inresqulu it-talbiet tagħna. Nitolbu għall-Knisja sabiex dejjem tqawwi l-qalb ta' dak kollha li jemnu bil-kelma ta' Kristu l-Feddej. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal pajjiżna, għal popli kollha, biex dan il-moment ta' prova ikun għalina mezz fejn aħna nikbru fl-imħabba tagħna lejk u lejn xulxejn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina il-koll li ninsabu miġbura fid-djarna biex namlu mill-familja tagħna knisja ħajja li taf tingħaqad biex titlob, biex tfaħħar lil Alla, li tisma' kelmtu. U flimkien ma' Marija Om Ġesu ninsġu innu tarat il-ħajr lill-Missier għal ħnina tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Min dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu. Kompli jixħet mulej ħarstek ħanina fuq kull familja tagħna. Berikna. Għatina l-għajnuna meħtieġa, partikolarment lil morda tagħna u lil dawk kollha li qegħdin iduru bihom kemm fl-isptarijiet kif ukoll fid-djar tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jew issa fiskiet kull wieħed u waħda minna fl-ispirtu ta' verità iressa it-talba tiegħu lill-Missier. Waqt li tilqa dawn it-talbiet tagħna, iftħilna qalbna lejk. Dawwalna bil-ħnina tiegħek, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla għal dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit jubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla għal dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej bdejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għat-ħtiġijiet tagħna tal-Knisja u qazza kollha tiegħu. Taffi mulej il-korla tiegħek b'dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. U bħalma aħna qegħdin nitolbuk biex taħfrilna dnubietna, għenna biex naħfru lil min fost ħutna u ħati għalina bi Kristu Siedna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfu lubna il-fuq. Nerfgħu lejn il-mulej. Nidżu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. U kif talab lis-Sammaritana ta' teħ tixrob, minnu fih nissel fija id-don tal-fidi. U wera qaċċek kbir għatweb minn tagħha li kebbes fija in-nar tal-imħabba tiegħek. Għalhekk inroddulek ħajr u flimkien mal-anġli inxandru l-kobor tiegħek waqt li bla qiegħda intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għolja ta' smewwiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet.
Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana int o salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kol kemm aħna għaċċanin għas-saltna ta' Alla. Ħatiġi fostna il-preżenza ħajja ta' Alla. Ejjew niftħu qalbna u nħalluh jimla il-ġarar vojta ta' qalbna bil-kelma tiegħu, bil-paċi tiegħu, bil-ħnina u l-maħfra tiegħu. U għalhekk ngħidu: missierna li jintej f'ismewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw il-lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u laqda li jien trid fija,
int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-nubijiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jissoqlejx li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Gesù tiegħi rasek lażiża min jigizlek dak ix-xejn kienu l-ħafna dnubi tiegħi Ġesu twajnek ħafer Ejjew eżis semmija intom minn djarkom. Ejjew namlu jiena fisimkom nagħmel din it-tqarbina tax-xewqa. Ejjew nitolbu l-mulej biex jimla l-ġarar tagħna. Aħna t-trab tal-art. Tafal. Imma lest li jilqa il-preżenza ta' Alla fih. Ejjew nitolbu l-mulej biex ikompli jimla l-qalbna bl-ispirtu tiegħu, bil-preżenza kollha mħabba tiegħu. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġalla darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu, kif intersaqt għandi s-Sammaritana. Għamel li jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' inħobbok għal dejjem. Amen. Nitolbu. Ħadna mulej ir-ran tal-ħwejjeġ tas-sema li għadu moħbijin għal għajnejna u sa minn din l-art imtlejna bl-ikel spiritwali. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex dak li jiet iseħħ ġewwa fina taħt il-vejlu tal-misteru inwettquh bl-emejjel tajba tagħna bi Kristu Sidna. Nixtieq nagħmilkom avvejs importanti. Hekk għalaqna dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa billi l-mulej tlabnieh jagħtina l-qawwa
biex inwettqu emejjel tajba. Namlilkom appell biex illum dal-għodu baqalkom ċans sassija ta' wara nofsinhar. Minu f'saħħtu, min mhux qiegħed jagħmel il-kwarantina, morru għatu id-demm fil-berġa tal-Gvern ix-Xewkija, sassija ta' wara nofsinhar. Kif ukoll lil-Maltin, morru għatu id-demm l-isptar Mater Dei. Biex hekk l-isptarijiet tagħna kollhom biżżejjed demm biex ikomplu jagħtu servizz lil ħutna. Attra demm aktar u aktar f'dan iż-żmien partikolari issalva ħajja. Il-mulej ibirek din id-donazzjoni, dan il-ġest ta' karità li intom tagħmlu lejn ħudkom. Fakkarkom ukoll li il-lejla ukoll fuq il-website tad-Djoċesi ta' Għawdex jew fuq il-paġna Facebook tas-Santwarju ta' Pinu tkunu tistgħu terġgħu issegwu il-quddiesa fis-6:30 ta' filgħaxija. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Sa qabel ma inselmilkom ejjew nitfgħu ħarsitna fuq Omna Marija u inselmula kif stess talbitna nagħmlu minn dan is-santwarju. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla.